Bdew uffiċjalment ix-xogħlijiet ta' riabilitazzjoni f'Masġar il-Ġubilew jew il-Pinetum bejn il-Furjana u ż-żona ta' Sa Maison. Dan is-sit estensiv ta' madwar 58,000 metru kwadru meqjus bħala wieħed mill-aħħar glażis li fadal fil-Gżejjer Maltin. Waqt żjara fuq il-post mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Kita Tsopparditanti flimkien ma' rappreżentanti ta' Project Green, is-Sindku tal-Furjana X-Xogħol u membri tal-Kunsill Lokali, ingħati l-ewwel xogħlijiet se jinkludu tindif estensiv u anke rrestawr tan-nies inħatt storiċi mibnijin mill-Ingliżi u aktar tard intużaw bħala mħażen. Dawn is-strutturi se jingħataw funzjoni ġodda bħala serer, ġonna botaniċi u ċentri ta' taħriġ bħala parti mill-implementazzjoni tal-Master Plan tal-ġonna nazzjonali botaniċi. Il-Ministru Dalli qalet li dan il-proġett u parti minn viżjoni usa biex jiġu provduti aktar spazji miftuħ għall-komunità. Għandek il-kobor ta' jisom 8 grounds tal-futbol u nofs fejn qegħdin naraw li jsir xogħol ta' restawr fuq il-fortifikazzjonijiet, fuq binjiet li huma storiċi, però fl-istess ħin li nagħtu ħajja ambjentali lil dan il-post għaliex irridu li permezz tax-xogħol li qiegħed isir inżommu l-aspett naturali ta' dan il-post fl-istess waqt li nivvalorizzaw il-wirt arkitettoniku u nofru spazju lill-familji tagħna fejn jistgħu jiġu jgħaddu ħin flimkien u li jkun ħin ta' kwalità. Il-Ministru Tsopparditanti enfasizza l-importanza tal-finanzjament Ewropew fil-proġett. Il-fondi Ewropej huma importanti ħafna sabiex nibdlu l-ħajja tan-nies, sabiex intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies tagħna. U hawnhekk ninsabu ġewwa Masġar il-Ġubilew jew kif nafuh il-kol bħala il-Pinetum fejn spazju li huwa mitluq u nistgħu ngħidu saħansitra sfortunatament użat sabiex isir l-abbuż qegħdin nibdluh b'investiment ta' iktar minn 7 miljun euro. Fondi Ewropej qegħdin nagħtuh lura lill-familji kif ukoll se nkunu qegħdin nirrestawraw sabiex ukoll nkunu qegħdin nagħtu l-importanza storika li hija tant meħtieġa u tant importanti. Il-Project Manager tal-proġett David Ellu spjega li r-riabilitazzjoni se tiffoka fuq il-ħolqien ta' spazju li jaqqat il-valur storiku ma' dak ambjentali u qal il-pjan jinkludi żoni rikreattivi għal picnics, titjib fil-passaġġi eżistenti u konservazzjoni tat-topografija naturali tas-sit. Meta jitlesta l-proġett mistenni joffri spazju miftuħ ġdid għal pubbliku fil-qalba tal-Port il-Kbir, filwaqt li jikkontribwixxi għar-riġenerazzjoni ta' waħda mill-aktar żoni storiċi u naturali importanti fil-Furjana.